Id-deputat nazzjonalista u l-perit Tony Bezzina tilef kawża ta' libell li fetaħ lil Prim Ministru Joseph Muscat dwar l-iskandlu ta' xogħlijiet privati li saru fil-każin tal-Partit Nazzjonalista taż-Żurrieq minn 3 ħaddiema tal-Gvern. Il-każ imur lura għal Marzu tal-2012 meta l-perit Bezzina li kien jokkupa l-kariga ta' kap ta' Rapid Intervention Unit fih dan il-Ministeru għar-Riżorsi qabad lil Joseph Borda, uffiċjal mid-dipartiment tiegħu, sabiex isiblu 3 ħaddiema biex imorru jagħmlu x-xogħol fil-każin tal-Partit Nazzjonalista. Dak iż-żmien, Bezzina kien ukoll President tal-Kumitat Sezzjonali tal-Partit fiż-Żurrieq. Fil-qorti ngħad li l-uffiċjal mexa fuq l-istruzzjonijiet li ngħata minn Bezzina u qabbad 3 ħaddiema li kienu fuq il-land tax-xogħol u bagħthom iż-Żurrieq fejn qattaw xi jiem jaħdmu fil-każin nazzjonalista. Jiem wara li l-istorja ħarġet fil-gazzetta kulħadd, il-perit Bezzina sejjaħ li 3 impjegati fl-uffiċċju tiegħu u talabhom jiffirmaw ittra miktuba minnu. Saħansitra ftit jiem wara ħadhom għand notar biex jiffirmaw affidavit li 3 ħaddiema ma ridux jiffirmaw. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Francesco De Pasquale annotat li 3 ħaddiema konfermaw li l-ħin tax-xogħol tagħhom kien sal-4:09 ta' wara nofsinhar u għalhekk ix-xogħol fil-każin sar waqt il-ħin tax-xogħol tagħhom mal-Gvern. Il-qorti żiedet li l-Prim Ministru kellu dover bħala politiku iġib għall-attenzjoni tal-pubbliku l-aġir tal-perit Bezzina u l-abbuż mill-pożizzjoni tiegħu biex jimponi fuq ħaddiema kemm li jaħdmu privatament b'xejn kif ukoll li jiffirmaw b'żewġ dokumenti fejn jiġħdu li ħadmu fil-ħinijiet tax-xogħol. B'reazzjoni il-Partit Laburista qal li s-sentenza tal-qorti tpoġġi piż kbir fuq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li issa għandu deputat li ġie konfermat li abbuża minn kariga pubblika. Qal li din ma kienx l-ewwel kawża ta' libell li tilef brabta ma' dan il-każ skandalus. Sostna li jekk il-kap nazzjonalista jemmen f'mod ġdid għandu jieħu passi b'mod immedjat.